il-kuraġġ naffrontaw l-sfidi u nkomplu nsaħħu il-ħidma tal-partit. Dan il-partit dejjem hekk kien, qatt ma kellna triq faċli, qatt ma konna naħdmu għan-niżla imma dejjem għat-tela. Il-Partit Nazzjonalista dejjem mexa b'mod korrett u allura rridu napprezzaw li l-ħidma tagħna dejjem se tkun fi żvantaġġ. Hekk saħaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kien intervistat fuq Net Television, intervista li fiha tkellem dwar il-viżjoni tiegħu għall-futur tal-Partit Nazzjonalista. Mistoqsi għalfejn iddeċida li kontesta biex ikompli jmexxi l-Partit Nazzjonalista anke wara telfa elettorali, Bernard Grech saħaq li jinsab determinat li dak li beda fl-2020 ikompli ħal-ġid tal-partit u fakkar kif fl-istrutturi tal-partit dan ix-xogħol diġà beda jsir u riġenerazzjoni fil-grupp parlamentari saret. Rajna kif dal-partit jista' jaħdem aħjar u fimna wkoll x'inhuma d-diffikultajiet li għandna u determinat allura li issa nkompli bil-fażijiet li jmiss żgur ewleni fosthom deċiżjonijiet importanti li hemm bżonn nieħdu ħalli dal-partit nerġgħu nsaħħuh minn kull angolu. Meta kien mistoqsi mill-ġurnalist Djone Borġ dwar il-prijoritajiet tiegħu għall-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li l-ewwel prijorità tibqa' l-ħidma politika fejn se jibqa' jara li kull individwu li jrid jaħdem fih dan il-partit ikompli b'ħidma illi tkompli tasal għand in-nies. Il-qagħda finanzjarja tal-partit hija wkoll fuq quddiem net tal-prijoritajiet ta' Bernard Grech fil-ħidma tiegħu fit-tmexxija tal-partit. Fl-aħħar mill-aħħar, filwaqt li politiku qiegħed hemmhekk għal ġid komuni, qiegħed hemmhekk biex jara kif se jmexxi l-pajjiż aħjar, qiegħed hemmhekk biex iwettaq ħidma politika fuq bażi nazzjonali, il-politiku qiegħed hemmhekk ukoll biex jgħin lill-individwu jimxi l quddiem. Bernard Grech tkellem dwar diversi laqat li tikollu mal-Kumitati tal-Partit Nazzjonalista fil-lokalitajiet f'Malta u Fawdex fejn faħħar il-ħidma kbira li huma jagħmlu matul is-sena kollha. Qed jiġu apprezzati. U dan naħseb nemmen li ħajkompli jagħti iktar enerġija lill-kumitati tagħna, iktar enerġija lill-attivisti tagħna u b'ħidma aktar koordinata u anka b'ħidma aktar politika minn naħa tagħhom jiena nemmen li nkunu qegħdin inqawwu nsaħħu il-ħidma politika f'kull livell u anki b'mod miftuħ ħafna. U meta fil-jiem li ġejjin il-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista se jkunu jivvotaw fl-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech wassal dan il-messaġġ. Meta tiddeċidi x'inhu l-futur tal-partit qed tiddeċidi wkoll x'futur trid għall-pajjiż. U allura umilment jiena rġajt qed nikkontesta din l-elezzjoni u qed nitolbok biex tagħtini appoġġ b'saħħtu għaliex bid-deċiżjoni tiegħek inti tista' tgħin lili biex flimkien nieħdu deċiżjonijiet ibsin, kuraġġużi b'saħħithom li għandu bżonn il-partit biex flimkien insaħħuh, flimkien nerġgħu nagħmluh partit rebbieħ. Kien Kutajer, Net News.